Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Welby's Supermarket, Dacia Malta, KFC, Valletta Glass, Positive Parenting Malta, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi. Welby's.mt, your favourite online supermarket. Free delivery on orders of €65 or more. Smaġo, il-post tal-qawra. Mux aħjar nikru ħajt. Muħallini ma diġa btiġġenta. Ma mux naplikaw għall-iskema tal-Housing Authority, nikru biex nassistu. Għandek 6 xhur ras minn qudiem. Mbagħad għandek 10 snin garantiti, tajjeb taf x'inhi imma li tulek lura bla ebda ħsara, ġifieri tulek lura tal-ekwali. Żgur minn dak li qed tajt. Mela għada, morru l-awtorità tad-djaru. U lex immorru l-Housing Authority. Napplikaw online ara il-website hija housingauthority.gov.mt. U miegħi illum għandi lil one and only Aiden. Hello, Aiden. Hello. Mela, jiena llum, I think it's the first time li qed niltaqa' miegħek di persona u meta ltqajt miegħek il-meeting tagħna kien online, naħseb l-ewwel ħaġa li nnotajt fik u li ninnota fik anki bħala persona, you've got really gentle eyes. Għandek softness inti, għandek din is-softness li naħseb ftit nis jarawa għax inti on stage għandek Dejjem hekk jien. Eżatt. Dejjem l-attitude. Għandek din il-edgy persona u li jaħsbuk kiesaħ. Ħafna nies jaħsbuni kiesaħ, jaħsbuni għandi attitude. ċertu nies ġieli jisom jibżgħu kelmuni, jew jisom Ittihom naqra studizzjoni. Anke minn ġieli minn kantanti oħra tiġri. Iva, mhux bil-force they're human, we're all human. Ġieli nkun hekk f'xi festival jew hekk, ġrat li dis-sena fil-Mod Eurovision. Kien hemm min iltaqgħet miegħu l darba, kantanti jgħiduli kemm għammi ma ġrajtek xekk. Għax inti il-stage presence tiegħek tant hi hekk kbira, powerful, ħafna. Allura mbagħad għandek dat hekk look. Very edgy. Allura dak li jkun jaħseb li inti persuna guarded, però wara li kellna l-meeting hekk għatlek fil-fatt għatlek kemm inti very approachable and very soft u tallimt ħafna wkoll dwar l-istorja tiegħek u vera qed nieħu pjaċir li għadawek għax dak li jkun forsi jaħseb li jarawk hawnhekk. Jarawk fej wasalt, jaraw x'għamilt f'daw l-aħħar 3 snin li inti vera Alla jbirek kellek ħafna suċċessi, però qisu dik Kif wasalna liha? Dik il-climb hekk, kważi ħadd mera. Xi ħaġa wkoll interessatni li inti għatli li taqra kull kumment. Jien naqra ħafna, naqra kollox. Sal-biraħ stess flaxija nara reviews minn barranin, x'qed jgħidu fuq Malta, x'qed jgħidu fuq il-pajjiżek. Ovvjament ġieli jkun hemm mhux kulħadd jogħġbu s-song, mhux kulħadd jogħġbu Aiden. X'inhi r-reazzjoni tiegħek meta xi ħadd jikteb xi ħaġa ovvjament mhux favorevoli, naqra negattiva. Kif tħossok? Ara jien tolleranti ħafna. Ma jaffettwawnix, ġifieri vera ma jaffettwawnix. Vera ma jaffettwawx. Ma jkunx hemm kieku ma naqrax. Li għajdek u forsi minix hekk. Le, naħseb jiena li ġrili bla ma naf jibqgħu f'moħħi. U
every next performance that I have, jisni I want to prove them wrong. Mux ma nibqax naħseb fuqhom ta' ġifieri. Imma jisni I want to prove those people wrong. Isu bl-Inglis, it fuels you. It fuels me a lot. U jien naħseb kif tkellimna l-aħħar darba u anke mit-tfulija tiegħi u hekk jisu tant kemm dejjem I wanted to prove myself. Dejjem f'kull ħaġa li nagħmel. Li naħseb dik għad ninġorra miegħi u rabbit li sa oxra li hekk llum il-ġurnata nuża in my favor. Ħalli I want to prove them wrong. Inti jisu il-ħajja u speċjalment il-ħajja tiegħek lejn din il-karriera tiegħek isek kif tajt inti isek trida mela ħana millek ostaklu numru 1, numru 2, numru 3 u mbagħad tasalija. Fil-fatt ħanibdew mill-fatt li kien hemm kumment li qal li inti erbaħt il-Eurovision mux ħanajduwa, tajjeb, li tawilek, mela, sinjura u sinjura li ktib dak il-komment. Stay tuned, ħat isma naqra minn xiex kellu jgħaddi Aiden biex wasal li wasal. Mela, inti born and raised iż-Zejtun. Yes. Zejtun. And proud. Iva, ta' proud. Ifim, minix xi wieħed li naf l-istorja kollha ta' Zejtun. Imma hekk vera kontent iż-Zejtun. Jogħġbuni nies ta' Zejtun. Għandi kważi l-familja kollha Zejtun, ġifieri għandi żewġ tiet li jqogħdu Zejtun, nannu jqogħdu Zejtun. Kuġini jqogħdu Zejtun, so sweet and proud. Item, intisa. U ħanibqa' mek eventually, xtrajt dar iż-Zejtun li din id-dar never ending, għax għadha ma tistax titlesta, għax proġett kbir ħafna, kien hemm fażijiet twal, u ovvjament jiena l-karriera hija priorità dejjem f'ħajti f'kull ħaġa li nagħmel. Allura. Perfezzjonist. Iva. Ġifieri nista' nimmaġina anke fid-dar. Nimmaġina. U mind you, jiena studjajt marketing. U konna ngħid jekk my second option would be interior design. Terġa. Oh no. Allura even worse. Tista' immaġina jiena kemm il-store tal-banijiet dort. Biex oġobni toilet. Nista' nimmaġina. U ommi tgħidli mhux toilet dan. Le. Irrid ikun shape. Ma nista' tellanna ritratta. That's what I was talking about. Imma sibt. Kelli naqqat, toilet minn hawn, dik minn hemm, kelli naqqat. Ma naħseb tu pjaċir kollu. Imma jekk ikollok iċ-ċans. Jekk ikollok iċ-ċans. Jekk tkun sejra l-Eurovision, daqsxejn inqas. Issa ara naqbżu ftit ġimgħat u mbagħad nerġgħu mmorru lura. Però inti meta kont żgħir isek għatli minn dejjem l-entertainment li tkun kantant kienet dejjem il-ħolma tiegħek. Jien dejjem rid insir entertainer. Dejjem rid insir artist. Għalkemm nemmen li artist twilet. Entertainer you can become. Imma dejjem xtaqt inkun fuq il-palk. U minn meta kont żgħir qatt ma rrid li jkolli l-aqwa vuċi, ġifieri dejjem kont nimmaġna f'moħħi Aiden li jinterpreta, Aiden li għat interpretation, li għandu number fejn għandu ħafna zeffina u l-crowd għedin fuq saqajhom u jċabċbu jgħajtu u number fejn għet ibikkin nies. Dejjem hekk, dejjem kienet it-target tiegħi dik. Jiġifieri hekk kont jiena nemmen ħafna. Kont narani on stage. Jiena nemmen ħafna bil-manifestazzjoni, okay? Manifestation jiena nemmen ħafna biha. That if you want it and you see it, is going. Ġifieri inti mindu kont żgħir, kont tarak. Yes, jiena ta' 5, 6. Ovvjament kont żgħir ħafna u tajt lil mami. Ta' 5, 6 kont diġà inkanta d-dar u xenniġi mill-iskola nuri li jrid insir kantant. Anka t-toys tiegħi kienu jkollha nażel affarijiet ta' mużika. Kelli toy din niftakara, ma nafx kif niftakara, imma kelli 5, 6 u niftakara. Kelli toy b'żewġ microphones b'każett
Kont nidħol YouTube nirrekordi għal backing track, il-karaoke, u bil-Mike Lord nirrekordi għal vuċi u naqqadhom bis-serjetà. Niftakarni nara Stuart Little, il-film, u kellu soundtrack ta' Celine Dion, mżejċ kienet il-song, u kont, fissat kont fil-mużika. U ta' Seven mbagħad, meta ħadd ras kulħadd id-dar, ma ħallejtilhomx option illi jibdew jibatun il-kant. Ftit qabel ta' 6, il-mami kienet ħalsit li kors ta' drama, u jiena għetlek fil-meeting, jiena introvert ħafna, jiena pala persuna in real life mistħi ħafna. Ġifieri, I don't approach someone to biex nitkellem miegħu. Interessanti. ħafna. Ġifieri jiena jekk xatt ma jiġix ikellimni u nemmen li dik it-effekt ukoll għalfejn x'inhi jaħsbuni stramp. Għax minix it-tip ta' persuna li ħannara xi ħadd u ħammur nkellmu. Leħi ngħidilkom l-enerġija tiegħu hija tant enerġija ħelwa. Vera, sa jiena tiġa fanzjajtek meta konnet nagħmlu l-meeting imma llum qed inħares lejk. And I'm feeling so much love għax vera ħellu, vera. Jiena minix persona li nġudika laqqa xejn, imma ukoll kont għalta ma jgħidin. Imma minn kif ċempiltlek u batti telefon mill-ewwel indunajt, kemmu ħelu da kemmu differenti. Kellek bi pejden jew. Le. Ftit vera ftit żgħira. U li kont ħanajt l-ewwel illi meta kelli 6 qabel bdejt il-kant, il-mama kienet ħassit li kors ta' drama u waslet il-ġurnata li nagħmel l-ewwel session, insomma kienet ġo group, ta' tfal ovvjament, 6-year-old, 7-year-old. U tant kont mistħi, tant stħajt li ma rridx ninżel u bikkja kbira fil-karozza u da ma morx għas-session waħda, kienet ħaltituli għal xejn. Ma għamiltux il-kors. Stħajt. Għax kont mistħi ħafna, bħala persuna hekk jiena. Mbagħad ta' 7 bdejt nitgħallem il-kant. Imma bqajt mistek għax jiena I resonate, jiena meta kont żgħira kont mistħija ħafna l-istess. Jgħid int mistħija, kont mistħija ħafna jiena, papa jaqrid li biex immur sport u ma rridx. Imma mbagħad jisu ta' 17 jisnu kesaħlu ftit u mbagħad orajt ma bqajtx nistħi. Imminti qisek bqajt hekk naqra riservat. Jiena riservat ħafna. Privat daqsxejn ukoll. Persuna tal-familja ħafna jien. So l-free time tiegħi nqataw mal-familja, jekk ikolli free time, bħalissa m'għandix, so tkidni daqsxejn dik. Għalissa hija, mhux Imma ġenerali sirt biżi ħafna, ġifieri l-aħħar 2-3 snin sirt biżi ħafna. Imma any free time li kolli nqattaw mal-familja. Ġifieri il-prijoritajiet tiegħi tal-ħajja in ġenerali huma mużika, familja. Saktar tard nitkellmu naqra fuq il-reġina tiegħek tajjeb. Inti wara is-sekondarja spiċċajt is-sekondarja, kellek target rid tkun kantant u dħalt f'ħafna kompetizzjonijiet. Però xi ħaġa li baqgħet miegħi li għad li stramel jiena bqajt qisni dejjem invisibbli. Ara jiena għamilt karriera bejn il-2014 kelli 14 sena sa 2018, 4 snin, nidħol f'daw il-festivals, nidħol f'daw il-competitions, jien naftħalt fil-Junior Eurovision, Sanremo Junior 3 darbiet. U mux nidħol ummur tajjeb, ġifieri mux u jew bizbrix, immur ħażin. Tipo fil-Junior Eurovision jiena l-aħħar darba li meta kont ħalt 2015 meta kienet Rebħet Destiny. Okay. Ġejt l-aħħar literally dead last. Okay. Kif tiftakar kif kienu jaffettwawk isek ma tantx tajt qalbek? Le. Jiena tajt li xejn, imma jiena għetlek ukoll aħħar darba, jiena vera bnidem realistiku ħafna. Okay. Realistiku ħafna. U ġieli nkun daqsxejn. Ġieli nkun savage. Anka mejjen nifsi. Għax drajt u trabbejt li mhux kollox tajjeb. Issa jiena il-mamma tiegħi jaddu la ħafna affarijiet u jiena li
l-aqwa kantant tad-dinja u l-isbaħ wieħed u mawx aħjar minni. X'isima l-mama? Silvia. Silvia! Għandek raġun. Imma for some reason dejjem tlajt jiena li isma' jekk m'intix tajjeb mhux tajjeb, jekk hemm aħjar minnek aħjar minnek. Okay. Jekk illum qed f'competition u Marret aħjar minnek. Melanie kella diska xejn iktar b'saħħitha, m'hemmx tagħmel ma ħtirbaħ hi. So, u meta kont iżgħar ġifieri qed ngħidlek bejn 9 u 13 ħadsem f'ħafna competitions, ħafna. Ġifieri ħafna ngħidlek into hundreds. Ġifieri l-ammont ta' trophies l għandi d-dar jiena li sa m'għadhomx id-dar din figarax Tommy. Huma ħafna. Okay. Ġifieri għamilt karriera ta' kelli 12 sena kien ikolli 4 festivals weekend. Wow. Eżempju l-ġimgħa s-sibt u tnejn il-ħadd. Wow. Minn ta' organizer għal organizer. U apparti dawk barra minn Malta, Switzerland, l-Italja, l-Ingilterra. Jekk ħares lura x'tawk? Naħseb tawni di, tawni li if you're not good enough, għarxa tagħmel tkun aħjar. Plus li tawni daqsxejn l-ideoloġija tiegħi tal-lum il-ġurnata. L-inġor miegħi bħala artist fix-xena, fl-industrija, whatever, Malta, barra minn Malta, wherever I am. Illi jekk jiena ħaqni number 3, I'm gonna get a number 3. U mhux ħanapprova nara kif ħanagħmel biex innizzel minn 1 u 2 biex nitlajjen. No. Up your sleeves, għarx tagħmel. Write a better song, intefa' fl-studio. Create a better performance, jew whatever. Tatek jisar reżiljenza, u? Ija. U naħseb dik l-iktar ħaġa li ħadd minn daw l-small competitions. L-inġorra miegħi f'kollox f'ħaġa li nagħmel. Kienu jisom il-playground. Yes. Il-practice ground fejn inti dejjem qed tipprepara. Però mbagħad kellek ħabta fejn il-singles tiegħek kienu qegħdin jindaqqu wkoll fuq ir-radju u xorta qisu ħadd ma jaf. Ħafna. Minn wejdi. Għal 2016-17 bdejt noħroġ l-ewwel songs tiegħi. Niftakar 2016 kont mort writing camp fl-Ingilterra, Londra. U minn hemm kont qed isma' tkun għadek żgħir 15-16 ma kontx nikteb mużika jiena u jiena m'għandoqx. Okay. Naf, ovvjament, ullum il-ġurnata naf daqsxejn iżjed meta jiġi chords u fuq pjanu, imma m'għandoqx strument. U ta' 16 kont mort Camp Londra u qed jiena kapaċi nikteb, jista' jkun li I can write my own songs. Okay. U bdejt nagħmel hekk. Bdejt nipproduċi, mal-ewwel bdejt naħdem ma' producers internazzjonali u barranin. Bdejt noħroġ is-singles u niftakar ġilli kelli kont għamilx music videos ukoll. U funnily enough daw b'ftit airplay minn dak l-station, kelli bdejt nitla number 1 f'Malta. Ġifieri it was a huge surprise għalija. Tipo kif dan qed ngħidlek 2015 ġejt l-aħħar fil-Malta Junior Eurovision jien. 2016 u 17 napplika għal Malta Eurovision ma ngħaddix. Jien 2015 applikajt għal 2016 applikajt għal Eurovision ma għaddejx. 2017 applikajt għal Eurovision b'xi 3 songs u ma għaddejx. Imma in the meantime qed nitla number 1 fil-radio. So kien hemm dal nies il-barrier illi bdejt xaġa li bdejt kont qed nikrea. Naħseb kienet tajba biex kienet. Imma kien hemm barrier. Isu l-pakket kollu ma kienx qed jaħdem. Ma kienx hemm. Fil-fatt f'2018 tħalt X Factor u ma dditek xira. Ma dditni xira. Għadditek xira, għal-Marelli. Kienet esperienza tajba X Factor. Għax kienet l-ewwel sena li wasal X Factor, allura l-ewwel edition dik nemminajn dejjem li l-ewwel edition tibqa' dejjem l-ewwel edition. So naħseb kienet one of the best ones tul dawn is-snin. Mara kemm għaddejt minn affarijiet li jisek bqajt
bqajt sejjer. Umbat, Ara, jiena tal-familja jitqubija. Eh. Ġifieri jiena t-sija tiegħi specifically. X'isima sija? Kristin. Kristin, għalfet. Titħaq bija, għax tgħidli ġbin inti, vera ma taqtax qalbek ta'. Vera ma taqtax qalbek. U titħaq b'sens hekk ta' li tiggustani tipo. Tiggustak mela. Għax tipo tara reżiljenza fija. U l-tifla tagħha Daisy, il-kuġina tiegħi, li hija il-bella fil-performance tiegħi. Okay. Li qed nisfen magħha. All right. L-Daisy tgħidilha tipo ara ħu naqra minn kuġinuk. Tipo għamel naqra bħalu ara hu jaħseb li l-aħjar, taf kif tipo ma jaqtax qalbu. Imma Tasal. 2021 kellek naqra ta' turning point. yes. Ux vera. Inti tħalt f'mużika, ux vera. Ekku. Mużika bil-kanzunetta kbira li kulħadd iħobb naħseb fik. F'min kont qed taħseb Aiden? Ma kienx hemm specific person ta'. Le. Ma kienx hemm specific person. Naħseb fik kienet mela dan kien is-sajf ta' 2020 żmien il-COVID. Kulħadd id-dar insomma u kien ġi annunċjat li ħaj ritorna mużika wara ħafna għexieren ta' snin il-festival tal-kanzunetta Maltija. U dak iż-żmien il-Eurovision ma kienx qed isir għax kien True X Factor. Tajjeb, u jiena qisni la dħalt l-ewwel sena u ma kontx għaddej tal-X Factor ma rridx nerġa' nidħol. Għax differenti mill-Eurovision. Eurovision jisek għandek bżonn il-pakket, għandek bżonn id-diska, għandek bżonn l-immaġni. X Factor jisu mill-vuċi, jisa aktar tifoka fuq il-vuċi, forsi il-karattru. U għet tipo jekk dak iż-żmien ma konux raw l-abbiltajiet tiegħi tal-vuċi u tiegħi bħala artist, mhux bħala d-disena u ma tjaraw l-abbiltajiet. So kont iddeċidejt li ma nerġax nidħol f'X Factor. Eurovision ma kienx qed isir. U ġi annunċjat dal-festival. U għed jiena il-singles kolla li ktibtu ħriġt kienu dejjem kollha bl-Ingliż. Qatt ma kont ktib diska bil-Malti. Lanqas qatt. U id-dilemma kienet x'tib ta' song ħanamel? Ħanamel song orkestrali għall-orkestra stil Sanremo għax daħ jkun full orkestra bil-Malta Philharmonic Orchestra. Jew ħankun true to myself, naraw kif tiġi u nagħmel song bħal dawk li kont qed nagħmel dak iż-żmien li kienu qed jiġibu li number ones fuq radio. Li kienu hekk stil tas-sajf, up tempo, fresh tar-radio. U qed, okay, mela nikteb tnejn. Nagħmel A Very Nice Ballad, Sanremo style, u song oħra li hija up tempo upbeat. Is-submitejthom it-tnejn li huma. It-tnejn li huma għaddew għall-ewwel fażi, għall-ewwel tal-audition ngħidilha jiena hekk li titkantahom quddiem ġurija u għaddiet naħseb fik. Wasal festival. Inti kellek ukoll jekk min sejra żball kellek kanzunetta oħra li tajta li ktibt jiena, Iva, li ktibt jiena. Li ktibt jiena Rakel, ħabiba kbira tiegħi. Illum il-ġurnata naħdmu flimkien. Kellek kanzunetta oħra. Kelli żewġ song, kelli żewġ options. Eżatt. Wasal festival u again fl-immaġni u fil-performance rid li nkun daqsxejn modern, tipo fil-visuals u x'qed nilbes u hekk. Tipo vera festival prestiġjuż u ħan il-bess suit, imma kif nistgħu l-suit nagħmlu interessanti, mela sleeveless u kont qed ma' Charles Endron dak iż-żmien u Malcolm. Insomma kont għaddejt għal-finali, ir-riżultat kien ta' diżappunt kbir, ħafna. Ovvjament ma qabil xejn bejn il-ġurija u televoting. Televoting kon ġejt it-tieni post, Iva. U mal-ġurija ġejt fis-seba' post. Minn 12. Minn 12. Ġifieri mhux riżultat tajjeb. Up to this day ma nafx seta' kien ġara. Ovvjament nifhem li
ikun hemm different thoughts u taf kif diska ja biċċarti ma toġobx il kulħadd. Dina li qatt ma nifhem di anke fl-Eurovision ġieli ma nifhimix. Kif tista' eżempju jekk qegħdin ħamsa f'kamra. Kif tista' xi ħadd tak jew tlieta dawk viċin 8, 10, 12. Ġifieri jaħsbu li l-aqwa diska u tnejn l-oħra jtuk 0. Ta' xej ma tawkx 3 jew 4, 0. 0 ġifieri. Jagħtuhom zeros. Ma jagħtu zeros. Jagħtu zeros. Zero. Għeja, kera 0, jiġifieri. Ma xi tagħmel. Ma impressjonajtni. Xej, mhux hekk? Imma mbagħad naħseb fik went to become. Overall ġiet fil-5 post. Mill-għada stess, naħseb fik ġifieri mal-li ħarġet fuq il-platforms, mal-ewwel kienet uritni li isma' issa għamilt dawk is-snin kollha fejn kelli sur radios li qed jissapportjawni. Now it's the people. Għax di mill-għada la minn ġittielet, la minn ġittieni, la minn ġi l-ewwel. Di marret number 1 fuq Apple Music, number 1 fuq iTunes, number 1 fuq YouTube, il-performance, l-iktar li kellha views, fuq Facebook l-iktar li żied li kien hemm likes u hekk u li żied kummenti. U jiena ġejt il-konċert naf il-lirika kollha blamment u tajt kemm stennejt biex iddoqqa ħalli noqgħod inkanta miegħek. Ġifieri it's a tajt li r-riżultat ma jimpurtax ovvja għax it's a competition. Imma fil-verità jien il-competitions kollha li qatt tħalt fihom Malta qatt ma tħalt fihom għalfini tal-competition infisha. Imma tħalt għalihom biex wasluni for the next thing. U di mhux kulħadd jifhemha. Ġieli nitkellem anke ma' kantanti ħbib tiegħi li kultant nintilfu u jisna nagħmlu competition u daqshekk. Ma trid jien nemmen li biex tkun artist trid l-udjenza tiegħek trid tibqa' tagħtihom. Inkella jinsewk. U llum iżjed minn qatt qabel. U iktar ma jmur, iktant l-options huma vasti. Ġifieri jiena kull ġimgħa joħroġ xi artist li nħobb joħroġ album. Kull ġimgħa. Ġifieri every New Music Friday. Artisti joħorġu ħafna singles, ħafna albums. U jiena għalkemm percentaġġ żgħir ħdej dawk l-artisti ġganti, imma dak il-0.0001% jgħat hemmhekk ukoll. Jien għandi udjenza tiegħi wkoll, għandi fanbase ukoll. Żgur li għandek l-udjenza tiegħek. So trid tkun attiv ħafna. Yes. Wara l-festival xejn rajna dan il-support kollu. Kont għamilt music video ta' naħseb fik li għadu s'issa l-qalbi ħafna u naħseb wieħed mill-iżjed li jibqa' l-qalbi. Għax kien hemm sens bejn it-tim tiegħi u bejn il-crew. Kien hemm sens kbir ta' għandna ġem fidejna tipo. U il-festival ta' bissieq. Il-ġem. U hemm in-nies hemm barra li qed vera jriduha. U kien hemm sens ta' ħafna mħabba hekk waqt il-filming tipo kollha sigħat non-stop. ħafna xogħol. Imma kulħadd minn qalbu. Kulħadd minn qalbu. Kien hemm da sens hekk ta' kulħadd trid jaħdem. Hekk, kulħadd trid to achieve it bħal speċi. Ħriġna l-music video. Dawar number 1 f'Malta. 3 xhur damet number 1. 3 xhur b'kollox is-song. Over 1 million. Spotify, Best Music Video, Best Song of the Year. Ġifieri. Rebħet ħafna tiki. Ħasbet fik ukoll. Ejju, ħasbet fija. Ekku, ovvjament, looking back, saddew 5 snin. Please note li Aiden kienet kellu 21. Baby. 21. Għadek 26 inti. Yes. Xi kultant meta nibda ngħid 26. U tiġa għamilt ħafna l-26. ħafna. Imma l-ambizzjoni fik u determinazzjoni li għandek ma tistax ma tindunaħiex għax jina nħoss li ħafna tfal li din jikbru l-lum il-ġurnata, din jikbru b'din qed nippretendu da kollu, imma qed nagħtu dak l-effort biss. Però inti eżempju ta' isma' you want it will happen. Imma trid taħdem. Taħdem ħafna. Jien,
trabbejt u anka fil-ħajja personali, eċetera, li jekk trid xi ħaġa trid taħdem għaliha. Skema nikru biex nassistu. Ikri l-awtorità ta' djar u verifika minn kirja garantita għal 10 snin. Kirja bil-qoddim sa' 6 xhur u eżenzjoni tat-taxxa fuq il-kirja. Għal aktar informazzjoni żur is-sit housingauthority.gov.mt. There's no ifs and buts about it. Vera. Memx option. You're either going to work, jew sakemm m'għandekx il-papa li huwa. Mhux hekk u xorta ta' ma xorta. Imma taf xiex xorta hija qasira dik il-ġurney għax dik twaslek malajr u daqshekk it-triq twila hija dejjem iżjed rewarding. Pero inti kellek dil-viżjoni. Ok, mela naħseb fik marret tajjeb, isfidjom inti kellek viżjoni waħda, trid tirrappreżenta lil-Malta, trid il-Malta kollha warajk. Yes. Mela, erġajna qbiżna u erġajna tħanna fil-Eurovision. Yes. Bit-tieni diska tiegħek li kienet ritmu. Yes, marret Destiny kienet u ġabet naħseb the best result fl-aħħar 15 years kienu minn żmien Kjara. Kienet ġiet fis-7 post Destiny. U reġaw kienu ħabru li ħajsir il-Monte Eurovision, daqshekk X-Factor, u issa ċans, tipo għadu kemm kelli dis-sena b'naħseb fik, 3 months number 1, dak is-support kollu, best song of the year, best whatever. U issa ċans. Bdejt nikteb is-songs, erġajt ħdimt mal-istess producer ta' naħseb fik, ħalli ovvjament kemm jista' jkun inżomm l-istess riġetta, xi għandek riġetta tajba terġa' tuża. Kont ktibt naħseb minn għalija xi 4 jew 5 kanzonetti għal-Eurovision. Għażilna ritmu jiena u t-tim tiegħi. Ħriġna b'dal-cowboy western concept għax ħafna nies jgħidu li imma ritmu mhix country, mhix western, kif x'għandha x'taqsam. Anka Bella mhix western, x'għandha x'taqsam, di m'intix cowboy. Imma fl-ambitu ta' Eurovision nemmen ħafna li l-identità u l-immaġni huma super importanti. So, kif nista' jiena bħala artist, bħala kantant, ikolli xi ħaġa li ħad nġorra miegħi fil-ġerni kollha u qalb 30 pajjiż, qalb 25 pajjiż, ikun hemm xi ħaġa li tispikka. Ma jfissirx li bil-forsi irid nkun super glamorous jew nkun super weird, ġieli naraw xi acts li jkunu esagerati. That's not me, I'm not that kind of artist. So, il-tema tal-western u l-cowboys kienet xi ħaġa żgħira li b'daqsxejn takpipel ta' ritmu. Ta' daqsxejn identità. Iva, vera. Ma baqgħetx biss. Dan huwa l-background tal-marketing tiegħek. Ejja. Ma baqgħetx biss a pop song, għax ritmu fil-vetejja a typical Eurovision pop song. Ma baqgħetx biss dik imma ġiet The Cowboy from Malta. Mela sem storja, hemm twist għaliha l-ħaġa. Eżatt. U daw tivvintom kollha int. U t-tim, U t-tim, ovvjament, ma safe to say li jien ma nroqgħodx bil-lejl. Moħħi ma jaqafx. Everywhere. Talt, insomma, b'ritmu, malli ħarġet is-song niftakar ċar ħafna it was the clear favorite. Okay. It was the clear favorite. Kemm Malta, kemm mill-fans barra minn Malta. Kienet l-ewwel fil-polls kollha, l-ewwel fil-views li żiet li whatever, what not. Bdew jibatuli kantanti anke li ħadu sem fil-Eurovision passati għal ritmu what a good pop song you have. Wasal festival u again I placed second. Just kważi ġejt it-tieni bil-televoting u t-tieni bil-ġurija. Il-ġurija qablu kollha, ma nafx in-nies jekk qatt innutaw, imma il-ġurija kienu qablu kollha kemm huma. Jiġri fej fil-bidu qed ġieli kun hemm Minute Zero. Din id-darba. Dakinhar dawk is-6-7 li kien hemm. Unanimous. Kienet repet Emma. Yes. Emma bis-song Out of Sight, imma mbagħad kienet hemm bitlet is-song. Okay.
U ritmu, għal-kem ġit second, xorta reġat bdiet tiftaħ l-bibien. Ġiet mistieden Sweden, Spanja, l-Ingilterra. Best song, best music Reġat video, best song of the year, best music video, għamlet żmien twil number 1. Ġifieri anke mal-li ħriġni ħriġna l-music video again, reġat marret tajb ħafna. Għamilt I Love MTV, kien hemm ħafna, reġat fetħit li ħafna bibien, għamilt New Year's Eve. Isu bejn naħseb fiku ritmu, it-nejli huma tawni push kbira. Imma sfortunatament xorta ma konċerbaħt, dak iż-żmien. Pero inti xorta rrid tibqa' sejjer u rrid kompli. U s-sena ta' wara, Is-sena ta' wara, Guns Ablaze, yes, is-sena ta' wara Cannons, dak lest it-tiprit. kollox, Kollu, qed issa no windows xejn, u kif jgħidu, ma tħallix ventilatur. Xejn. Ħanidħol kollox, kellek kollox lest. u kelli kollox lest, vera kellna kollox lest. Tipo pala planning, Jiġifieri marketing. jiena forsi differenti minn kif jaħsbu n-nies. Għalkemm illum il-ġurnata sirt, speċjalment il-fans tiegħi jafu x'proċess ngħaddi minnu jien qabel nagħmel ħaġa kbira bħal di. Imma meta ngħid kelli kollox lest, jiġifieri kont ktibt 10 songs biex għażilna The One. Dan għal 2023 qed ngħid. Mela. Kelli l-estate l-album, l-ewwel album tiegħi, u kien fil-pjan li noħorġu fi żmien wara l-Mount Eurovision. Iva. Kienet song li kienet ritmu imma darker ritmu, ġifieri xorta regatton, imma dark regatton. Song personali, so kien hemm dik Ktibta għal għal-mammi tiegħi. mama. Bażikament. Min hi l-mama għalik? Ir-reġina ta' vera. Naf li tinsta ma' cheesy ngħidha, ma she does mean a lot to me. She was the person illi waslit nisa fejn jien għallum il-ġurnat, dawk l-affarijiet li tkellimt fil-bidu, il-competitions, il-festivals, il-camps, il-festivals bar minn Malta. She was the person in my life li waslitni f'dawk l-esperienzi kollha. Emnet ħafna fija. Sapportjate. When no one else did, she did. She did. Iġifieri meta ġejt l-aħħar dead last fil-Malta Junior Eurovision, she kept on believing that I should have at least placed top 5, eżempju. Jew, anka looking back, niftakari, kont kantajt dak iż-żmien, kemmu sabiħ. Kont l-unika wieħed li kantajt bil-Malti, għax kien bil-covers, mhux bis-songs oriġinali. U dik kienet ħassit li xi 2000 euro biex il-mużika nagħmlu arranġament ġdid tagħha biex tiġi iżjed moderna. U ġejt l-aħħar. Imma xorta tibqa' What does it temmen mean to fija. you li ek li Grateful ħafna. dejjem tara l-ommok dejjem hemm. Grateful ħafna, titla li naqroqla. Ek. Għax grateful ħafna, memx kelma kif ħlif tajt grateful. X'nista' ngħid tajt grazzi il-whatever there is up there li tani l-imħabba tal-om. Għax mhux kulħadd tasallu dik l-imħabba. So jina. Mhux kulħadd ikollu dik ir-relazzjoni speċjali. Le, le. Li tissapportjah b'dan il-mod. Yes. U tipo no words ħlif thank you. U song basically titkellem fuq isma' tajtni da kollu, wassaltni saw, imma issa it's your time to shine, I want to make you my queen. Irrid nagħmlek reġina, literalment. Kien hemm ħafna affarijiet dik is-sena. I felt like the stars were aligning. Ħafna, jien nemmen ħafna stars align. Romeo and Juliet, the stars align. Nemmen ħafna fija, tajdli x'kienu, mela kont ġej minn naħseb fik u ritmu. Kelli l-album lest. Song li hija personali, so hemm that twist. Il-Eurovision intrabaħ mill-Ukrajina s-sena ta' qabel, imma ovvjament ħabba l-gwerra ma sarx hemmhekk. Ġi
annunċat li jsir l-Ingilterra, Reġina, Queen, Għada kien mietet ir-Reġina. Reġina. Kien hemm ħafna affarijiet, kont diġà nara ħajjen headline fuq BBC, The Queen, Malta, Reġina, whatever. So kien hemm ħafna dal-affarijiet. Kienet ovvjament waħda mill-favoriti wkoll li terbaħ bħala song, jiena kont wieħed mill-favoriti being li qed niġej mis-suċċess ta' naħseb fik u ritmu, so isni dejt nrabbi isem, but it happened. Nitħaq dan għajda x'taddaħu. Imma ġejt disqualified. Okay. Nisibta ilma ni, ilma. Ek ħafna. Ġejt disqualified u tħoss li kien inġust. Għajra, naħseb li zjed inġustizja in all that, l-lum nitħaq, għankan għajda nitħaq. Għankan fi verita tejda li tiġi disqualified, ma tamil sens ta' xej. Naħseb li zjed parti inġusta in all this, one, it's not done. It's not done for artist. It's not done fuq ċaħat ta' 22, 23. Warn him, tih warning. Muxek. Anka il-mod ta' kif ġrat dak iż-żmien, it was ġrat f'sekwenza. Jiena ġejt notifikat b'email. Mank meeting, ġejt notifikat b'email u wara 5 minutes kont fuq l-aħbarijiet. Ek, ġiviri, bum. U inti ma tafx xinu jiġri. ċej, ma nafx xinu jiġri, ma nafx laqatni. So, kelli ħafna questions li għad nisallum m'għandix risposta lihom. Sfortunatament, għax meta staqsejt lil min ħadaw id-deċiżjonijiet, ħadd ma kellu risposta u kulħadd jgħidli li mhux hu ħada d-deċiżjoni, nsaqsel Melanie, ma mhux Melanie. Mux dik, mux dak. Bxaħat ħada deċizjoni, għax jena ġej disqualified, u jgħet fuq l-aħbarijiet. So, looking back dik naħseb li zjed li tkidni, li it was not fair. But it happened, kifet jena nemmen ħafna stars align, nemmen li l-istoria tagħna b'xi mod diġà miktuba. Ubkejt. U naħseb looking back, it was the worst time possiblement of my life. Se nimmaġina. Għax meta tkun taf li għandek song tajba, performance tajba, kontet fuq ħafna flus. Needless to say, kontet fuq ħafna flus. Eluf kbar ta' flus. Kostumi, kollox. Kostumi, performance, il-prop, il-song, l-album, il-tip ta' marketing, il-filming, kollox. Eluf kbar ta' flus. And it's taken away. Personali, without any type of big sponsors. U kważi nazzardan, kważi laqqas mill-familja, il-familja limit sa' kemm fejn jistaw waslu. So, meta inti għandek you're invested so much, ħajtek kważi qed iddur ma' dik, tajli ħajtek iddur mal-Eurovision. Le, mux, ma traħħix dak il-mod. Dik kienet il-priorità tiegħek. Il-target tiegħi kienet li jisma' ħanoħroġ l-ewwel album tiegħi, ġejt mis-suċċess ta' naħseb fik ritmu, nillonċja li l-nifsi f'Malta bħala insir main artist, nkun nista' nagħmel kunċert, forsi nillonċja li l-nifsi barra minn Malta. Dik kienet l-idea. So meta tirċivi dik imbagħad, hekk tieħu tisbita kbira. Il-mod kif saret. Dik kienet ġustizzja li ħassejt li forsi anke ħadd ieħor għamel li għamilt int. Imma jien tafx dejjem ngħid in-nies mhux bolu ħan barra. Very looking back, daw ma affarijiet li għadhom public sal-lum. U inti stidnukom mbagħad. Mela, mbagħad kont mistieden. Special guest. U kellek standing ovation. Kif ħassejtek dak il-ħin? Le, mekka I let go, bkejt fuq il-palk, wara l-estate il-performance, għada YouTube. Bkejt fuq il-palk, xħarġu l-emotions kolla dak iż-żmien. Immaġina kif ikrollaj. It was very emotional period għalija u għal-familja. Veri nkont immur id-dar, insib in-nanna tibki, l-ommi tibki, l-tiju jibki. Ek, literalment, it was huge. Għax u ma jafu kem tfisser għalija. U ma jafu li I wanted this. Ma rridxejn iżjed jena, just trid li kolli Malta wara ismi.
Fint, it was my target. Wara li ovvjament għaddejt milli għaddejt. 3 snin wara. Ta-da! Surprise, surprise! Għax għaddinna l-ħin, ma jħan sejra. Ma jħan sejra ftit ieħor ġvera nista. Għax ovvjament in the meantime kellek l-ewwel konċert li kellek 6,000 ruħ. Bdejt tgħid li kif mort saqsek biex tkun supporting act il-Beer Festival. U wara li kantajt inti. Kważi telaq in-nies. U ġew waħlu fik, x'għamilna. Niftakar kienu ġew jiġru nżid minn fuq il-park jiena l-ewwel gig tiegħi dik kienet jiena eċitament l-ewwel gig mal-band tiegħi full concert kelli 45 minutes. Inżilt u għalu krejt, xi problema għalajtinna, X'għamilt? Ħalluni kuntent għat-pjaċir. Għax sejrin in-nies, għax inti għamilt show, qisu closing tal-festival kollu. Supporting, ma daw l-affarijiet li xtaqt ninsemmi li anki kont ħatkun supporting act ta' Christina Aguilera. U spiċċajt ma' għamiltux. Sirt naf minn fuq Facebook. Spiċċajt minn fuq il-poster. Ismi fejni għatem. Daw l-affarijiet, daw id-dizappunti. Notte Bianca l-istess kollek tkun supporting act. U tefawni paslura. Ta' band, bat spiċċajt supporting act tal-supporting act. Iġri dawn affarijiet li forsi dak li kun jaħseb li Aiden u hija tela fuq il-park u kollox lest, pero inti kellek ħafna setbacks, ħafna drabi isek issa what, imma you keep coming back, dude. You keep coming back. Better and stronger. U diki jajina li nammira f'persuna li ma jaqtax qalbu jibqa jinsisti għax jajtina emmirit nasar. Fil-fat laħar konċert li kien dażmin sena ilu jena ġejt il-konċert tijak. Thank you. Kien l ħaġa li għatlek meta ċempilna, għatlek it felt international, it felt isni għet nara artist barrani, għax tinduna il-perfezzjoni li bniedem ipoġġi u fil-fat kellek 10,000. Naħseb. Kważi 10,000 ruħ. Naħseb it's the biggest in Malta, ticketed. Tajjeb, ġivida mux bxej. In-nies għal-artist lokali. Biex jaraw il-Leiden li naħseb sodisfazzjon. Xaġa li emmek najt nħares lura u najt I was born to do this. U grateful ħafna l-nies u dawk li jisegħu l-mużika tiegħi li jiġu l-konċerti tiegħi. Jaraw dak li jena rajt fija nnifsi 20 sen ilu. Illum qed jaraw huma wkoll u jemmnu fija b'dak il-mod. U japprezzaw. U japprezzaw ix-xogħol kollu li jidħol kemm fix-show, kemm fil-mużika, kemm fil-koreografija, kemm fil-singles kollha li noħroġ, fil-materjal. Il-timing kollox. Kollox. Jien perfezzjonist ħafna. Jien xi ħaġa l-impressjonajtni huwa għattaw daw l-aħħar 10 minuti nitkellmu fuq din is-song. Ktibt 35 kanzunetta astajda 35 kanzunetta biex tażel dik il-one song li trid tidħol għal Malta Eurovision bija. U għajdinna l-istudju li għamilta xin bellaħtni. Jiena 2024 wara li kelli l-konċert kien hemm dal-fil qawwi ta' isma' issa mur l-Eurovision ta' issa itla' tipo wara dawk l-affarijiet kollha, wara dawk id-diżappunti kollha, wara dawk is-setbacks kollha. Tipo now is your time. U 2024 għal 25 isni bdejna nieħdu dik id-deċiżjoni u qed jiena malli jkun hemm xaqta tagħma li nidħol irrid li jkolli the best song possible. U the best song possible jien peress li nikteb jien qed m'iniex inkun kuntent jekk jiġi Mr. XYZ minn Sony
jituni diska u nidħol biha. Jiena rrid li s-song tibajin. U it does not just happen illi tqum one fine day tikteb diska u tdaħħalha u tgħid dik is-song tiegħi. So rrid illi ikolli the best product as possible. U bdejt nikteb, bdejt immur f'pajjiżi differenti madwar l-Ewropa biex naħdem ma' producers differenti, ħalli kolli widna differenti anke fl-studio, ħalli nikrea the best product possible. U fl-aħħar, at the end of it, spiċċajt with 35 songs. Ovvjament mhux kollha jkunu finalizzati. Tkun demo version. Ħirġa mill-studio dakinhar. Kollox kelli 35 options, 35 titles. Poġġejna bil-qeda jien u t-tim tiegħi u għażilna l-ewwel għażilna l-aqwa 8. Imbagħad qedna 8 xorta ħafna, ħaniżluhom. U niżilhom għal 6, għal 6 songs. Imbagħad għamilna studio. Di naħseb Malta, barra minn Malta naf li ġieli saret, għal xi pajjiżi oħra. Malta ma naħsibx li saret. Bażikament għamilna studio, għamilna focus group, bandu kważi 100 persuna minn madwar l-Ewropa. Nies li huma esperti tal-mużika, nies li huma esperti tal-Eurovision, nies li ħadmu fil-Eurovision, nies minn delegations oħra, nies minn kenna BBC, minn Rai. BBC, minn iHeartRadio, minn Rai, kenna nies, kenna żewġ ex-producers tal-Eurovision, show producers. So, rrit li kolli l-istampa kollha ħalli daw in-nies jagħtu il-views tagħhom fuq dawk is-6 songs, jagħtu il-point u aħna niformalizzaw riżultat. Bella kienet the most favorite. Xi ħaġa żgħira di ma tamkien. Aħna kellna gruppi differenti ovvjament daw il-100 persuna. Bella ħarġet winner f'kważi il-gruppi kollha. Fejn kien hemm grupp li huma the casual viewers Maltin ma kienx Bella il-winner. So aħna hemmhekk konna nafu li jiena fil-Malta Eurovision hemm ċans ma nirbaħx it-televoting. Wow. Għax mal-casual viewers Maltin kien hemm songs oħrajn li kienu tiegħi illi oġbithom iżjed. U inti għal-Eurovision għal-ġurija qed taħdem primarjament. I mean, naħdem kollox għax it-tur li għamilt li ħadu li minn saħti dat-tur għax dorna 11 il-pajjiż u mort in-naħa l-oħra tad-dinja l-Awstralja. Għal-jumej iżjeddhom fl-ajruplan milli saqajja fl-art. Qed naħdmu ovvjament iż-żewġ naħat. Hija bħala song hija iżjed tipika li il-ġurija ħat intlaqat iżjed magħhom. Ġifieri unajt dan għax hija orkestrali, hija romantika, il-mod ta' kif impoġġi l-vuċi tiegħi hemm ċertu abbilta u tone fil-vuċi tiegħi li ma jagħmilx kulħadd, mhijiex just a normal pop song. Fejn il-Eurovision sar miżawt bil-pop songs, Plus li Malta l-aħħar 6, 7, 8, 19 snin batna pop songs. U let's send something different, ejna batna differenti. It was time illi kun hemm daqsxejn change. Għax jekk xi ħaġa mhix qed taħdem, ejja hemm xi ħaġa jew xi ħaġa ħażina jew inkella aħna ma qed nipperformi jew kemm suppost, we're missing something. So ejja nibgħatu xi ħaġa differenti. U anke għalija kienet dik tajba li isma' naħseb fik ħadmet, ritmu ħadmet, reġina ħadmet, imma issa għaddew 6 snin minn fuq dawk is-songs, 5 snin, 4 snin. Time to change. Yes. Reinvent yourself. Reinvent yourself biex tibqa' attiv, tibqa' high. Twildet this-song Bella, intażlet Bella f'dan il-studio li għamilna, u ġabet ħafna żjed punti mis-songs kollha l-oħra li kelli. Jiena f'dawk is-6 songs kelli another ritmu. I had another ritmu 2.0. Għax nisqalu li aħna ritmu ridna, ma ta' dik qiegħda fl-album duru. Mhux hekk. Imma qed ngħid, ġifieri f'qalb dawk is-6
dawk li kienu Kien hemm. viċin li kienu up-tempo pop songs ġew lejn l-aħħar. Għax id-dinja u n-nies Qed u tinbidel ftit, d-dinja tal-Eurovision ukoll qed tmur x'imkien ieħor. Ok. So, daħħalna Bella, kont fiduċjuż ħafna jiena fis-songs, ħafna fis-song illi submitjajt. Jien ma nemminx illi tissubmitja ġiet minn diska waħda. Speċjalment li aħna minna dal-istudju kollu. That was the one. Doesn't make sense. That was the one. Mhux hekk. Saret orchestration tas-song qabel daħħalta. Rekordjani l-orkestra live, sar arranġament u rekordjani għal-Bulgarija. Daħalt il-song, ħarġu songs, kienet ovvjament waħda mill-favoriti, mux kiku, ma wasalx sa fej wasalt, bdejt lajn il-punti, u wasalna. Mela, l-aħħar domanda tiegħi lejk, issa laħa titla u għandek il-ħolma tiegħek li Malta kollha ħatkun warajk, li ħatkun warajk. X'ħajamlek kuntent inti? What is going to make you happy? Mistoqsija vera diffiċli. Ovvjament li terba, imma Le, ta' mhux li nirba. inti li għat li jiena realistiku ħafna. Jiena realistiku ħafna. Jiena realistiku ħafna u ma nkunx irid li nagħti ħafna hekk perċessjoni l-nies illi ħammorru nirbħu għax it's not about winning. Tajli ma tix tirbaħ, Mhux ovvja. Qed naħdmu biex nġibu the best result possible. Xek. The best result possible. Tajli xi titla. And you are backed up, ġifieri, u jinvestu fik. Yes, ġifieri anka mill-PBS, ġifieri Eżatt, nirringrazzja t-tim kollu, u t-tim tiegħi li qed jaħdem 24/7 qed naħdmu literalment, kważi bl-arqat. Realistikament, my personal target li naħseb li huwa achievable, naħseb illi niġu top 5. Ok. Li niġu top 5. Li jekk isir hekk ikun the best result għal Malta fl-aħħar 20 sena. Xorta hija diffiċli ħafna biex titlam fuq. Jiena nemmen ħafna li dawk li jiġu top 5, top 7, kważi kollha jkunu winners. Ġifieri daw jippreżentaw pakkett illi jkun a winner worthy. Dawk li jiġu fuq. So, aħna naħdmu għalhekk biex immorru tajjeb kemm jista' jkun. Żgur li l-Eurovision ma jiddefinixxix minn Aiden 100,000%. Jiena 3 ġematilu, 4 ġematilu għadni kemm ħriġt it-tieni studio album tiegħi. Dal-waqtu kollu ħanħort single ġdida, b'music video ġdid, qalb il-ġen kollu tal-Eurovision. Ġifieri ġennat ovvjament, fil-5 ta' Settembru ħajretorna The Show number 3. Yes! Fl-MFCC ta' Ali, ġifieri daqsxejn reklam. Żgħira u waqt il-podcast. Ġifieri u bdejna production tiegħu wkoll. Bigger and better. So dak żgur, ġifieri r-riżultat mhux ħajdefinixxi minn Aiden. Ovvjament jekk niġi l-aħħar ħajkun ta' disfat kbir għalija. Ħajkun ta' disfat kbir. Imma taf xnajt ukoll fl-istess ħin l-importanti li nibqa' nikrea l-mużika, nibqa' nkun attiv, ma nkunx l-aħħar wieħed, ma nkunx l-ewwel wieħed. Ma tkunx l-ewwel wieħed. Le, eżatt, ġifieri. Ara, hija logħba fil-verità, hija logħba. It is a game. It's a risk. It is a risk. Jiena primarjament rid nagħmilha ħabba żewġ affarijiet. One ħabba pride tiegħi nnifsi għax dejjem kellet il-ħolma li nirrappreżenta l-Malta. Li kolli l-Malta wara ismi. Aiden Malta. That was all I wanted. Dik. U number 2 naħseb illum il-ġurnata bis-songs kollha li kelli, bl-esperjenza li qed nrabbi, bil-kunċerti tiegħi, biż-żewġ albums, eċċetera, naħseb it is the perfect time għalija li nillonċja li l-innifsi bħala artist fil-dinja Ewropea tal-mużika, ovvjament. So, naħseb it's the right time at my age. Sens tal-kelma ħaqek. Thank you. Nispera li dak tal-komment għadu għati jaraħkol. Dak li kiteb il-komment. Aiden, xinajdlek tar il-ħin, tar il-ħin. Litwal podcast. Vera ħadd pjaċir ħafna Anka jina, ħafna. ħafna ħadd pjaċir nkelmek għax ek li tara the person behind the persona hija sabiħa ħafna u jiena xiti ngħidlek qalbi nawguralek jalla tifqa' kull mem, jalla terbaħ, imma jiena naf
I know one thing. You're going to make Malta proud. Thank you, U grazzi. naħseb dik hija waħda mill-iktar affarijiet li lilek tagħmlek kontent. Yes. Speċjalment li s-song ovvjament feature għal Malti, ilna da snin kollha li ma nibatu diskalifja għal Malti, so għalija minn ġewwa daqsxej żjed happiness bħal speċi u qalb dawk il-pajjiżi kollha ġiganteski aħna għandna l-lingwa tagħna wkoll u ħanuru l-lingwa tagħna. U ħatkun esposta. Ħatkun esposta qalb dawk il-miljuni kollha, so qed naħdem issa naraw. Good luck. Thank you. Mela, qabel ma titla għawek għandi xaġa zaħira li grazzi Hey. għal-velletta glas għal-għaddar. Jena ħabbab ħafna x-xamata. Għaddar, xi darba. Tajjeb, nice. Għawek għandi fuiħa grazzi l-Taġbix Perfumery u jekk forsi kollok ċans tmur sama jew ka tistrih naqra tagħmel naqra trattament, tirrilaksja. Dan il-ġimgħa dieħla mmorru dan. Ma titla lej l-Awstrija hux. L-Awstrija, Vienna. L-Awstrija, Vienna. Nice, grazzi. Ħajma. Good luck, Aiden. Thank you ħafna. Good luck minn qalbi. Minn Jena, qalbi, ħafna. I'm sure you'll do a great job. Thank you. ċertissima. U qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja l-sponsors personali tiegħi, il-Clint u t-tim tiegħu ta' Wed Studio, il-Gebbi Vella għal makeup, il-Valletta Glass għal ġojellerija, il-Morgan għal ħwejjeġ u Luxona sas-set. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jumiġjub lilkom minn Welby's Supermarket, Dacia Malta, KFC, Valletta Glass, Positive Parenting Malta, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi.